Fl-aħħar 24 siegħa kienu rrappurtati żewġ każijiet ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna. Dan filwaqt li persuna oħra fieqet minn dan il-virus. Għalhekk in-numru ta' każi attivi issa tela għal 26 persuna. Dawn in-numri ġodda ta' kuljum qed ikunu ppubblikati f'komunikat fuq il-paġna soċjali tal-Ministeru tas-Saħħa. Sissa fl-14 il-ġimgħa minn mindu faqqet din il-pandemija f'pajjiżna kellna 7 każi ġodda. Interessanti l-fatt li f'dawn il-ġimgħat kollha qatt ma kellna jumejn fuq xulxin fejn ma kienu rrappurtati ebda każijiet ġodda ta' COVID-19. Il-total ta' każijiet pożittivi għal COVID f'pajjiżna jammonta għal 632, fejn minn dawn sfortunatament 9 persuni tilfu ħajjithom f'waqt li 597 persuna fiequ minn dan il-virus. Rapporti li waslu għand Net News qed jindikaw li bħalissa hemm żewġ persuni fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei fejn wieħed minnhom għandu bżonn l-għajnuna tal-ventilator sabiex ikun jista' jieħu nnifs. Però dan ma jistax jiġi konfermat peress il-bulettini mediċi li kienu jsiru ta' kuljum is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawji twaqfu ħesrem.